Insemmilkom. Jekk il-ħamis li għadda ċelebrajna ħamis ix-xirka li huwa jum l-imħabba fejn Ġesu jersaq lejn id-dixxipli tiegħu, jersaq lejna u bl-umiltà jaħslinna saqajna. Jekk il-bieraħ nhar il-ġimgħa l-kbira ċelebrajna jum il-fidi fejn il-fidi tagħna mal-imħabba iġġib is-salib, iġġib is-sagrifiċċju, iġġib l-għotja. Illum il-lejla f'dan il-lejl u għada niċċelebraw l-Għid il-kbir, jum it-tama, illi aħna l-insara nemmnu għandna tama sħiħa, għandna fiduċja kbira fi Kristu il-xoxt, li mallem tagħna ir-raj tajjeb tagħna illi rebaħ id-batija, rebaħ il-mewt. Dak kollu li għaddejjin minnu bħalissa din il-pandemija ħaditilna ħafna affarijiet, ħaditilna x-xogħol tagħna, ħaditilna tant sigurtajiet illi llum forsi tajna qalbna minnhom. Ħaditilna il-laqgħa tagħna flimkien, imma ma ħaditilniex it-tama tagħna, ma ħaditilniex il-fidi tagħna, ma ħaditx l-imħabba tagħna. Aħna niċċelebraw l-akbar ġrajja tal-Knisja Kattolika fejn aħna nemmnu fil-mulej Ġesu illi qam minn bejn l-imwiet. Aħna flimkien mal-Knisja inkantaw dan huwa l-jum illi jagħmel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew fih. Dan hu dak illi ħajjitħabbar lilna minn fuq dan l-ambone, minn fejn aħna nirċievu l-kelma ta' Alla, minn fejn aħna nirċievu it-tama tagħna, minn fejn aħna nirċievu l-ħajja biex ngħixu l-ħajja tagħna skont il-qalb ta' Alla, skont il-qalb ta' Ġesu. Ejja nħallu l-ferħ ta' din il-ġurnata ikompli jitnissel fid-dar tagħna. Dan l-artal, dan it-tempju ġie mżejjen għall-akbar festa tal-Knisja, għall-Għid il-kbir. Dan it-tempju jixtieq jilqa' lilna bħala komunità biex illejla niċċelebraw l-akbar ġrajja tal-Knisja Kattolika. Dan it-tempju jixtieq jilqa' lil 5 familji, l-5 trabi li llejla kieku ħajjitamdu, ħajjieħdu l-ħajja, ħajsiru insara mill-fonti tal-ilma imbierek. Dan it-tempju jixtieq jilqa' l tant persuni illi jaħdmu biex l-Evanġelju jkompli jkun imxandar. Imma llum dan it-tempju ħajkun id-dar tagħna. Ejjew f'dan il-lejl qaddis niftakru fil-Magħmudija tagħna, dan il-fonti mimli bl-ilma li se jitbierek permezz tal-blandum, id-dawl il-ġdid. Il-Knisja tkun fid-dlam, mbagħad nixelu dawl ġdid il-blandun jew Kristu l-xost. Tgħidlin kif niftakar il-Magħmudija tiegħi, kont tarbija. Il-Magħmudija tiegħek hija dakinhar li inti tallimt l-ewwel darba fuq Ġesu, dakinhar l-ewwel darba li ltqajt miegħu. Ħares ftit lura, hekk f'dan il-lejl iftakar fir-relazzjoni li għandek mal-Mulej Ġesu. Mulej Ġesu li huwa ħaj, li huwa xuxtat, li huwa ħabib tiegħek. Tkun ħaġa sabiħa jekk bħal-lejla tfittex ftit l-album tal-Magħmudija tiegħek u tqalleb ftit flimkien mal-familja u tiftakar meta kont tarbija u l-Magħmudija li inti ġivejt. Nistidnukom biex il-lejla flimkien bħala familja ninġabru, nippreparaw xama ħalli fit-8:30 niċċelebraw il-Vġili tal-Għid ma' Monsinjur Arċisqof fuq l-istazzjon tat-television TVM fejn hemmhekk flimkien niċċelebraw lil Kristu l-xost bħala familja. Għada f'jum l-Għid il-kbir ejjew aħna bħal Ġesu wkoll nerbħu d-batijiet tagħna, nerbħu l-limitazzjonijiet tagħna, nerbħu d-djufijiet tagħna billi għada niċċelebraw l-Għid il-kbir mal-membri tal-familja tagħna taħt l-istess saqaf. Ejjew noqogħdu flimkien biex niċċelebraw il-quddiesa, noqogħdu flimkien mal-mejda waqt il-ħin tal-ikel. Nippruvaw għada niklu flimkien bħala familja, nippruvaw għada nagħtu telefonata lil dawk li huma vulnerabbli, lil dawk li nixtiequ li jkunu magħna, jixtiequ illi aħna mmorru nżuru, imma f'dawn iż-żminijiet ma nistgħux nagħmlu dan. Inħeġġiġkom biex anka waqt il-ħin tal-ikel għada forsi nitfgħu il-mobile fil-ġenb biex nikkomunikaw mal-membri illi aħna noqogħdu magħhom fl-istess dar tagħna. Ejjew nilqgħu dan il-ferħ ta' Kristu l-xost. Ejjew id-dar tagħna tkompli tkun il-Knisja fejn flimkien niċċelebraw din il-ġrajja li tkompli timlina bl-imħabba, bil-fidi u bit-tama tagħna. Nawgurawlkom lejl it-tajjeb. Aħna s-saċerdoti ħankunu hawnhekk magħkom u niċċelebraw l-Għid il-kbir. Nawguraw lill-familji kollha tagħhom, nawguraw lill-morda, lill-vulnerabbli u fejn nistgħu nkomplu nkunu ta' sapport ta' xulxin kemm bil-kelma u kemm fit-talb.
ħalli l-imħabba tagħna, il-fidi tagħna, it-tama tagħna kompli tkun fuq fi Kristu irxoxt li rebaħ mhux biss il-batija, imma rebaħ ukoll il-mewt biex xi darba il-koll nidħlu fid-dar tal-Missier. Lejk it-tajba.